Fjum xitwi ta' kesħafina, xemm misbaħ milli tinġabar ma' nies li tħobb, qrib in-nar ta' fuklar biex tpartat kelmtejn. U fuklar li jmur lura sekli sħaħ bħal donnu jagħti tifsira iżjed profonda lil din l-esperjenza. Għax ifakkarna li ħafna oħrajn qabilna saħnu jdejhom u ferraw qalbhom f'dak l-istess post u li l-wirt storiku tagħna l-istess bħan-nar trid tindukrah biex iżommu ħaj. Hekk għamlu dan l-aħħar konservaturi minn Heritage Malta li raddew lura l-ħajja lil 3 fuklari fil-Palazz tal-Inkwiżitur il-Birgu. Dawn għandhom l-insinja tar-Re George it-Tielet u għalhekk jidher li jmorru lura sal-ewwel snin tal-ħakma Ingliża f'Malta, mhux aktar tard mill-1820. Sa ftit żmien ilu kien maħsub li l-fuklari kollha li hemm fil-Palazz tal-Inkwiżitur saru fi żmien l-Ingliżi, meta ħafna mill-ispazji tal-ewwel u t-tieni sular tal-palazz inqasmu biex jakkomodaw 10 kaptani. Iżda dan l-aħħar riċerkaturi minn Heritage Malta sabu referenzi f'dokumenti antiki li jindikaw li fi żmien l-Inkwiżizzjoni lejn nofs is-seklu 18 fil-palazz kienu diġà tqiegħdu xi fuklari għalkemm li ma huma eżattament għadu mhux magħruf b'ċertezza. Nistħajlek tistaqsi fejn instabu dawn ir-referenzi u se nwieġbek fil-pront. L-Inkwiżizzjoni Rumana f'Malta kienet iżżomm rendikont metikoluż tal-finanzi tagħha li kien jieħu ħsiebu uffiċjal magħruf bħala depożitarju li xogħlu kien jiġbaħ lil dak ta' accountant kif nafuh illum. Id-dokumenti f'dan ir-rendikont li jinżammu mill-Kapitlu Metropolitan tal-Imdina huma sorsi storiċi imprezzabbli għax jagħtu d-dettalji dwar kull nefqa li saret, mix-xiri ta' għamara jew ta' borom mal-kċina tal-palazz sa xogħol ta' bini jew tiswijiet. U proprju minn dawn id-dokumenti sar magħruf li fl-1754 l-Inkwiżitur u Delegat Apostoliku Gregorio Salviati li dam f'Malta mill-1754 sal-1759 nefaq ftit aktar minn 42 skud biex jitqiegħed fuklar f'waħda miswali tal-Palazz tal-Inkwiżitur. Din ir-referenza turi biċ-ċar li l-palazz kien moni b'fuklari anke qabel żmien l-Ingliżi. Iżda lura għal xogħol il-konservaturi. Il-ħtieġa li 3 fuklari jiġu konservati inħasset l-aktar għax maż-żmien ġew applikati saffi fuq saffi ta' żeba' li għattew id-dettalji sbieħ tat-tiżjin li hemm fuq il-ħadid u li kienu qed jaħbu s-sadid li kien qed jifforma u jikkawża sfreġju fid-dettall tad-disinn. B'xorti tajba din il-ħsara ntlaħqet fil-ħin. Ix-xogħol tal-konservazzjoni magħmul paċenzja u reqqa kbira kien jinvolvi tfarfir tal-abra, it-tneħħija tas-saffi taż-żeba biex jerġa' joħroġ id-dettall tad-dekorazzjoni mqabża, trattament kontra s-sadid, it-twaħħil b'kollha riversibbli ta' partijiet li kienu nqalgħu maż-żmien u l-applikazzjoni ta' kimika bħala kissja protettiva. Il-proċess kien jinkludi wkoll skenjar u dokumentazzjoni diġitali mit-taqsima tad-diġitizzazzjoni ta' Heritage Malta. U hekk it-3 fuklari ħadu lura ġmielhom u saħħithom minkejja li jgħoddu iżjed minn 200 sena. Fiskit tagħhom jirrakkontaw ġrajiet sbieħ u koroħ li huma parti mill-għaġna tagħna bħala Maltin. Fiskit tagħhom iroddulna ħajr talli b'rispett u ħila u ttejnielhom it-triq biex jibqgħu jitgawdew minn min ġej warajna.